X'inhi l-idea li tindilek bil-fwieħa? X'jiġi lin-nisa, l-irġiel, kbar u żgħar, Eġizzjani, Ċiniżi, Hindu, l-Arab, Griegi, Rumani, kollha kemm huma ibidlu r-rieħa naturali tagħhom biex minflok ikollhom rieħa ta' fjur, jew ta' inċens, jew xi ħaġa eżotika oħra. Għal ħafna, il-fwieħa hija mezz kif iħossuhom iktar attrajenti u iktar konfidenti, ittihom sens ta' prestiġju u lussu. Għax apparti il-fatt li mal-fwieħa ħafna drabi tkun qed tixtri d-ditta l-prestiġju li toffrilek, f'dik it-taqtira fwieħa hemm mistura l-emozzjoni li kapaċi tqanqallek, sens ta' nostalġija, xi tikkeċitament, ferħ jew anke melankolija. Imma fl-antik, il-fwieħa kienet tintuża ħafna biex tagħti l-intejjen tan-nies li kienu jdumu ix-xhur ma jinħasslu. Vera li Ġesu Kristu kien iħobb jagħmel dik it-taqtira fwieħa? Ngħidu hekk, fil-Bibja it-trere ġabu deb, inċens u mirra lil Ġesu bambin u jidher li l-Madalena ħaslet saqaj Ġesu biż-żejt imfewwaħ. Imma mhux il-Bibja biss issemmi l-fwieħa. Fil-Koran hemm miktub li min jirnexxielu jasal igawdi minn il-mijiet li huma aktar bojot mill-ħalib u jfuħu iktar mill-mask. Fil-Hindu, il-fjur u l-inċens jintużaw fir-ritwali u interessanti li kif tiżżewweġ koppja joqogħdu bil-qiegħda taħt tinda li tkun kollha rwejjaħ sbieħ. Fir-ritwali Eġizzjani, il-mejtin jidilkuhom biż-żejt ifuħ u fil-Knejjes Maltin naħarqu l-inċens fl-okkażjonijiet importanti. Kif tagħmel biex toħloq rieħa li tfuħ? L-iktar forom antiki tal-fwieħi x'aktarx li huma appuntu il-ħruq tal-inċens u ħxejjex u sustanzi aromatiċi mis-siġar. Mod ieħor huwa d-distillazzjoni li l-ewwel deskrizzjoni tagħha issiba fil-ktieb tal-Arbi Avicenna li kien juża biex jagħmel iż-żjud mill-fjur. Fis-seklu 19 l-iżviluppi fix-xjenza bidlu l-mod kif issir il-fwieħa. Saret issir bil-kimika, imma r-riċetti iżommuhom sigriet immens. Biex iżidu mal-misteru, ħafna jiddiskrivu l-ħolqien tal-fwieħa bħala kompożizzjoni mużikali b'noti differenti li joħolqu armonija li kapaċi tqanqal memorja ta' esperjenza jew ħolma. U x'inhu u x'inhi r-rieħa għodda waħda biss għandek bżonn biex ixxomma. Rieħa tfuħ, kif ixxomma? Meta tieħu nnifs minn imnieħrek, mal-arja tidħol ir-rieħa u meta tasal f'ċertu parti tal-imnieħer fuq wara nett, issib dik li tissejjaħ l-olfactory epithelium, post mimli miljuni ta' ċelloli li xogħolhom hu li jarfu r-rieħa. Skont ir-rieħa uħud minnhom jagħmlu reazzjoni u skont dik ir-reazzjoni il-moħħ jaraf x'rieħa hi. B'kollox il-moħħ kapaċi jaraf mal-10,000 rieħa differenti. Il-kelma perfume fil-fatt ġejja minn żewġ kelmiet, per-fume, mid-duħan, u bil-Malti mill-kelma ifuħ, fwieħa. Vera li l-fwieħa tfejjaq. Mhux eżatt hekk l-affari, imma vera li l-essenzi li minna jsiru l-fwejjaħ għandhom proprjetajiet terapeutiċi. Mill-kittib Ruman Plini li fl-ewwel seklu wara Kristu semma 32 duwa magħmula mill-wart u fjur ieħor. Sat-trattament tal-aromaterapija illum m'hemmx dubju li l-użu tal-essenzi birwejjaħ sbieħ u l-fejqan jimxu jitfit. Taf x'naf ngħid li fejn tidħol il-fwieħa vera każ li l-essenza fil-fliexken iż-żgħar.